għako programmi programmi programm jħor politiko. Illum, f'mijaj l-studio għandi l-doktor Frank Portelli, n-ringrazzi tal l-għajt l-istadina ta' fejn mijaw għan diskutu suġġetti varji li għat joltu l-pajis E, tista' t-spiega naftis minnu doktor Frank Portelli l-karriera għak forsi għaparti ta' tabib? Jina b'dil Malti. Imma Malti mill-eru. Ġurina t-tini xejn aħjar, mill nkun fil-kampanja ta' Malta, jew xi naral-Bahar, l-baħar, jew nista' Sir tabipa pa' Malta. Wara ftit sifert mort mort l-Ingilterra, in l-ewwel kien Southampton, Southampton University. Aħdim uh, Southampton, bdejt naħdem minn orthopedic surgery. Umbagħad għamil rotating registration. U għat kien about batun l-Amerika. Kun samur Cleveland għu għaj. Għemma jina rittinġi Malta. Imma Malta kien għaw għafna ġlid mat tomba Kien periodu meta sfortunatament il-partit da ta' dakil laborista kien. Kien iġilet ma' tal-buses, ma' t ma' nurses, ma' teachers mal-periti ma' kolħat. <laughs> u mux jġilet u jiprova jaslu għal-kompromess. Pallum, Jġilet u jiprova jkissrek. Dik il-problema. Iġvri ħna għedin palessa għanna kustjoniet ma' nurses. In nurses jnaħat suħom bis-soldi, bis-soldi. Sanaj li għalix. U għahda li mish nurses, edha titħallas, għaxa punta ministru 165.000 euros imbaradija Direttur fuq xie kompannija tal-gaming ma nafx. U <un��> di <g Mustang> <gmusi> tiħu. Kwarta miljon. Kwarta miljon. U bat-tiħu xaraj lif. Tħu xaraj lif. N-nerz taħdem li l-unar. Jena kienem n-nerz e t fl-emerġenza. Mux fl-emerġenza, ma kien e t-tuħsibbi bħal-emerġenza. <loyalty> Fil-materndej. <odoh> U kittis koza e t-tibki. Għat li jurraġil taħħa, jahdmu li l-unar. Għat li namen l biex t-iprovan daħħa liktar flus. Temme? Għetela għalfej, għad li biex niprofaħu nix trutar. Di mis-saut. U ma' setaħu xieġibu. id deposit għadda. U li għila xieħt min s-sniners. F'dak il-situazzjoni għadina, għana? Iġvjaħu minn jgħatim laħla. F's-saka. U għaw minn jgħatim laħla fidu u mux jgħatirna xilu jiex. Dik il-situazzjoni. Le, ovvjament, naħseb pinġejta b-mod perfett li għaw minu verament jgħet kondu, kondu ħafna, un bataw sezzjoni kbira ta' li kem għaw kondu. Li bil-kemmet mal-ħajjan ka biex fil-verda. Għaw minu kondu. Ekkert fi għazzetta di ta' għu tfittxu. Illi nessa jiddikjara zewċ appartamenti li jiswew iktar minn miljon euro. Nessa jiddikjaram da jiet fil-parlament. U mux suppost għandu ġobbiħor. Allora kif nżejt, mela l ewwel għandek unexplained wealth. Min fi ġibtom tal-flus? Min fi ġibtom? Kelli ħabib ti għaj, karotza second hand, u spiċċa xie 10.000 euro. Riti kuna fu min fi 10.000 euro. 4.000 telefera mati. Saw għam, ta' sa' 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 Għaw sa' sa' Dil-ġima kien hemm wieħed. Ħabib tiegħi. U ħanajdu għal kifini. Ma jiffavorix il nazzjonalisti Piuttost imxaqleb, imma bnidem onest, pjuttost ixaqleb li jlejbe. U qed ngħidha di għax naħseb ħajmilha fuq il-Facebook. U dandu għandu dil-blue badge tal-

mux li sem u kull jom u l indirizz daħħa kellom. Imma kien it ġunju, ma kien ma s-sadaw xieqraw, diġrat xaħġa similari dini, u li l-licenzja minn fuq il-windscreen, u ġit fuq dashboard u li biexemx. Kien it-għaddeja warden, kien it-għaddeja warden, da dak illi kienem jem minn jgħat ibiħ il-vitals. Tajem? U ġid, sampaw l-bahardik.

Ġifiri ma irridu aħna għahna għun u strettissimi. Imman baħt ministru, jiexċana ministru, tal-għven, jiraprezentali li u lilek, jimħallas bittasċetijaj, jamel dil. <coughs> Foskarijie, li għek jitħallas, jissa sibna fejtaħ kumpanija off-shore. Jinti għafej tiftaħ kumpanija off-shore. Bix ma t-dikjera xil-sus, jinkalam għadhex għal fejti tiftaħ kumpanija off-shore. Ma malta t-istat U moddi għax għandu s-servizzi tajbi. Aha, u għadek kif semmejtu kol s-saf l-unexplained world, taqbel li t-tħol li ġi. donnu l ġi għannis komuni, edha. Għax l-lum il banek għeħen kollu l-ek kif għettinti għak t-tfa kważi kważi għalfi euro zejjet minn u dal-affarijiet kollha. Però donnu di għal-politiċi ma t Ta' Malta. Nafu, anka mid-declaration of assets li ġi li li membri parlamentari forsi għat għandhom 40 sena, diġab xie sitt propietajiet, anka barra minn Malta, li jiswawin l miljoni jek toddon kolla, u daw jahdmu membri parlamentari bis. Vodri jofja da li minn kien il-flusa din jiġu, pero donnu għal jom da la tħol il polizzija la jitħol ta' taxxa, ma jitħol ħat. Taħseb li għandu jkunem li ġiġara kristalli. Esma, l-ġiet għandhom għunu u għali għal kulħadd. Għadna se jizju pajizi uħra, sens. il ġiet t-suppost u kwani għal Imma mumiex. Il-veritani li mumiex. Moral. Għamil għandu jottijiet, jottijiet, għamil għandu propieta, propieta salija, propieta barra Malta, Malta, propieta Malta, għawdex. Ta' għandu U inti għandek dritt. Tkun taf min fej ġew. Mux il-popolin naqsuħ, nasruħ, salin as solt u daw jisċalaw. Ora, jina mandi xej illi tkun ministru u pre-ministri tkun xitkun. tkun. Umba t-sir klawzola għaxinti kellektit laġ raġuni -ra u għora. Unamlu agreement miak. Emma ma nistaw xintuk karotza l-ussuza għal-mara? Kif <laughs> ġara? <laughs> Kollox, jina din għajtina, jina għanegda kħarġa, marka. Għat <coughs> ma lift li bel fajti, għat. Għanix? Għax li najtien, inkun 101%, inkala ma najdux. Jekin nissuspetta għabiz. ma najdix. Ma jek jem, jekki. jem, <coughs> Għandur għandek tajda. Essa, ħafna u koll b'daw jarawk fizz il-Covid. Iktar specialment fuq il-Facebook. konti t-tella t-istatijta ġornamenti kull-jum minn studi xienti li ovjament tara minn barra minn Malta. Għax ovjament għandhom iktar fuq għandivek. U ovjament li studi kienu ikunu ikbar minn dawk li jistawessiru Malta li ovjament xaħġa li nifmua. U bost kienem xedra bili kienu differenti l-opinjoniet li kont ta' DNT minn dak li kienet jaddi il deputy Prime Minister Chris Fern u l profs Gauci. E xkien ġar eżattament? U forsi anke hemmhekk fil-mediċina qed in namlu basta nidru Halloween ma u l-World Health Organization u flok naraw verament menċet jiġri u nitgħalmu mill-esperjenzi ta' pajjiżi forsi avvanzati aktar minna jew li L-problema l-aqtetom qabbenna. Għaxaħna ovjament li t-tijsa mit ċajna, mbatt t-werwirna ma l-Italja. Ovjament fil-bidu ma tal-limna xej, jenna naf 100% li ma ta l-Italja l-Ulflights li ċajna għall-Studenti u għek. Mbatt kienem il-problema kbira b'dawu mutu dawk l-Ufkolla, daw b'dawu ġejjenaw. N-nis mit ċina, flok għemmek jiġu għawek Studenti jitalmu għek. Ovjament unbatt ħarġet l mar unnek bħal ma ħarġ kien. Efimni, e taħseb li anka fil-medicina din biex nintoġbu, speċi jisu kollox. Eridu namlu kollox politiku bil-fors u jiena nibżallum il ġurnat iktar maqqat qabel li tant kem saret jisir kollox għal-flus u għal-big corporations fil-dinja kolla li maħdux vera l-interess tal-pazjent kif kien forsi xi darba. <coughs> <coughs> Meta ħarġet il-Covid, kombinazzjoni bħal-dazmin tlet snin għaw Malta, waslet, tlet snin ilu, Daxa. Jek tiftakar, pe 2000. Ah, le, le, niftakar, għax. Id-dinja kolla, id-dinja kolla, mux malta bez. Ma għondi xta fuq għad il-marda. Għax kien virus ġdid. Kin virus. Virus inti għandek bakterija, viruses u fangħi. Dillin da jattakkawna. No? Peris li kien virus ġdijt, ħat ma kien xejfu? U kien virus, ħafna speċjali. Illi mux bis kien jimmultiplika, imma kien jammel variants. Variants ġivir jimbidel ftit, biex jimbidel kollu, jimbidel ftit. Imma l-antibodi stijak, mux bil fors kuni għadmu. U bide jimbidel, jisku xarej, għatmarajnija, virus normalment id iż zmin biex jimbeda. U mħuħt nxnafu s-sors tiju laqas. Laqas kif jinxteret. Laqas kif jinxteret. Jiena Jina kontat. Imma kontat mux jivvintajta. Bid loġika. Għax e il-medicina bazzikament hija loġika. Għad kif jistajkun dal-cruise liners jħadġin e jinxteret ekk da' sekk manaj. Sabab mitruħ, Fdaqqa għu għadha mfettati, għax kienu, kienu kruż Kien aircraft carriers, u għajt Amerikanu, u għor Franċis. L-istess, mardumijiet ta' Ina Jina għasal tal konklużjoni fil-bidunet, il-li mill mill arja airborne. Emmek l-għal disparity, għal-rejinat, l-għajati nxterreti mill arja il psul l-maskra. Għalix? Jekk kullħat jilbes il-maskra, jina l-arja li għetnu fuq il-barra, edda tiġi filterjata. U jint jekk għandek maskra, et tarġa t-filterja. Mela jinti għandek zewġ filters. U jina dim il-fors taħdem, naqqas il-rata. Messax perfetta, imma tnaqqas il-rata tal-infezzjoni. Ħarġu kontrija. Għamlu video. Il-Departiment tal-Gvern, ta' video kelli l-pazjent, kombinazzjoni l-istess il li semmejt. Ma nsemmex, għax kombinazzjoni l-istess il Illi da kellu imur jagħmel xie testijiet għax għandu bżonn speċjali, u li bess il-maskra. Allu nuża dik il-maskra fl istarga il-mater li. Allu nuża dik il-maskra għax kienet politika li trifin. Patience before politics, jien qatt ma daħħalt il-politika. La' asin kunnaf, ġili ċemplu l-nism. La' asin minn' minnum. Mandiċi di għam minnum. Ken soppost għandu ikon, sabib, għaddi għandu. Mux il-politika. Tinsix, illi fil-medicina, mux Malta besse, emma għafna flusin voluti, fil-medicini, għafna flusin. Pero għan malta Malta għana, il-raġunim, Man istax, man għafx. Kelli pazienta? Bahda dil-ġemma, kelli bit libi, għat li għamil għafu il-Facebook li. U kelli numru taħħom. Il-lom sena minna l-insulina. Insulina partikolari. Insulina jessenzjali. Messieċ taħtienit neħibis. T-mot, l-ekmaħħodix. Kombinazzjoni minna u minn rabat, għadda għanna minnom. T-bat li. Zewx pakketti biz. Warra li fuq il-Facebook il-bira, bat-tittin 24. Mela kellek. Għazgħuġ. Mela l-lora konta t-izommu mal-bazużni, għax-tittin il-mistoqsija t-ġi. Lekko għax la bazzużni. post jajda, dal-etnajt. Tista t-ċekaħi, tħol il-bira, fitte x-xiktib, U tarra l-bira, bat 24 pakket. kellek. Ilek sena, għadakkenem sentenza mill-ombudsman tal-mediċina, fejqal illi kienu għet jitmejlu bil pazienti Ti terribli. Mella aħna, f'dal-pajis ġejna, għaw <coughs> minn għet jiffanga, jiffanga. Li għu fil-politika, ju għu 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 biex namlu l-ħajta s-sejjet t-fawdex. Ankaf di jisabu li babazna. Għax x-30 miljonu ġi għandlibum biex għamennna. 400 euro il-metru. 400 euro z-mite. l għal-biki u fil-verita. Issa, għal-ħafna n-nies, ta' ma kienet li jieġi kreat vaksin għal-Covid. dal vaksin għamluħ, forzi għamluħ u s-malajri u ma ma tax forsi bizzejet testing li kien hemm bżonn pero però forsi tifhem maħabba li kienet emerġenza ma tistax id-dinja tieqaf għala xar snin u sena. Però l-fatti juru li xorta nis mardu kemm vaccinati u kemm mhux vaccinat bit-tieni t-tielet jew raba u anke nisa mutu. imutu. U għagħin nerġgħu mmorru għall-politika. Illum jien informat li l-COVID għadu għaw u safti tilu kellna ġil 300 kol-jum u għadhom imutu nies ukoll. Alla kes f'saf daqqa waħda jisu modi jissemma totalment xej. Restrictions ta' xej, kif jiena qbilt li restrictions m'għandu xi hemm għax fl-aħħar mill-aħħar id-dinji Emma ma tista' xtieqaf, imma donnu kollox ħabba l-politika. Issa jisu ma teżistix. Li fil-verità għadha teżisti naħseb. Għana kena jisu t-lew mewġiet kbar. L-ewel mewġa kienet kbira. L-istess pal-bahar, pal-mal-temp. Le willi mewġa kbira. Bati kollok għara, bati kollok. Bati bati. Le net. Aħna għanna. Għara ma taħsibx li għanna defenseless mandiġ defisa. l-ġisem tija, jundi l-ġisem U jamel, għandek poluzzija. fl-antibodis antibodies li kliwma. Għandek l-immune system, inti, l-estat iġ-ġilet. inti t-nintaqa mikrobu, u tamel l-antibodies kontri. U dar boħra, barra li kollok l-antibodies, inti kollok diffisa. is issa, mux ma jistax imutħat, jistaw imutu, maftit n-nis li sa jimutu, minn is l-uddim. Sa kemm ma jkun xem, ħafna Xi variazzjoni fil-virus. Jekk, mela, kinti għad vaccin wahda, jow t-nejn, għalmenu t-nejn, għek, inti għandek ċertu antibodies. Jekk kinti t-għajt mal-mikrobu, uħat il-vaccin,

xorta jiena nat il-pariri, per eżempju, li kunem ventilation. Jek inti għad ġewa ximkien, ikunem ventilation. Dej ħagġa jenna ma konx nifem asfiz, minn il-Covid mur, Departament l-Agvern u kollum kim malu. Ma kol ma ġewa jisa kaxet u għatat tentu, u ma ti għamiftuħa jall u jelek. Importanti. Naħseb sens komun li donnu għat jentilef kważi f'kollox. Fellak. Issa fuq il-vaksin su so minna li jankin ti kont ktibt, e, b'dewitu li t zar, issa nafu li t li ġejmju, tu şey s ma jkollom x-kondizjonijiet gravissimita saħħa, e il-lum minna li jankal-Ingilterra, s-sakem mux għaxan dek problemi serja, laqqa s-tetwuħ, iktar, pero donnu għamaltaj li kujħu rraba t-fallu ridu l-opinjoni ti għak fuqa, għax li l-immunity <much> aħjar minn. Tfal, normali, għet nitkelmu fuq tfal. Ja, mux <much> jgħak mux b'kondizjoni. Mux fuq tfal normali. ta' Malta kolla jedu il-marda? Mux zgu, imu twiħet. Da' sekki jara il mawt fi tfall. Li kunu normali, mux jgħak kollom jgħak jgħak biex niftemu Aħna nna guidelines, parametri, kif nimxu. Jina, demad, xinu l-ewel biħed tana? Primum non noċere, first do no harm. L-ewel, bella naftu fkifinu l pazjent zgur, d-man namel xaħġa, l tam l war. First do no harm, dika number no one. Number no two, risk-benefits balance. Xinu riskju, u xinu l-beneficju? Jek il riskju għu għakbir, għadra n-naħseb mod. Jek il benefiċċju għu għakbir, għadra n-naħseb modi għu. Jek najt il risk benefits tiegħu dal-pazjent. il riskju għaj. il benefiċċju Ptijt. Ma man na It-tfal għandhom uħra. L-imjum s-sistem taħħoma għed t-izviluppa. Jena ma n jiex għaxu għadu għat jizviluppa. Jekk jistajkun, jimman għat jiex. Għat fuq l-MRNA vaccines, mux għat nitkellem fuq hepatitis B, per eżempju. Hepatitis B, t ta' tija li tfal, zar. Għalix? Għax hepatitis B hija marda serja. U l vaccin hija safe 99.9999%. Għalix? Għax miex MRNA hija najdu la rekombitent. Iġviri rekombitint fissi. Inti tkun u batt il-bicċit tal-virus. Għalajtom il maċurxin u għarġajt waħħaltom. Allora ma jibax ma jibax jistja għamil li għidden il-lilek, mela inti rekombitint vaccine, hija sejf. Kelli wahda Maltija, eda l-Amerika. U batt, batt jt-sassini. Għaxed jt U mekket jirrakomandaw li għatu għat TDAP għajduna. Kontra tetanus, meta hija pregnant kontra, kontra liya, iva? l -e diftirja u kontra l-pertassis li jahupinkov. Mina t-naiva, huda. Aġi e toħoda, mux għara il-vaccin si mwan kredibli ta, e l-baby. Jekki toħoda għal-menu seba ġimat, minn ġimat, 10 ġimat, għabel mat wellet Iti -um l, -l antibodies u ta' ti l-baby. Il-baby għadu ġofija. U għi l Mela l-BB twilet Protett għalċertu smien kontra l-hupinkov, kontra l-diftiri. Iġviri, aħna, imma tittu Ma tis, il-politika ma tittħolx fil-medicina. jistajtuni mux ġiħi repubblika republika xar darbiet. Nidlom, no, thank you, jina l-pazjent l-ewe. ċaqbillu l-pazjent. Jina jidil għal-mam test. Kiko l-lommi konna n-natijela di. Jekkifa, għallora l-pazjent jekk inti le għandek xi dubju, tgħidlu jiena ma nirrakkomandaj. issa, jien kwetak ukoll daqsxejn il fat li <coughs> donnu qisu minn wara l-COVID law. Qed ħafna sadin Ħafna fis-sens naħseb niżdiedu jiena naraw fuq Facebook imutu ħafna nisli li huma taħt il-45. Normalment iktar il-ġiel għal xi raġuni. Jista' jkun hemm xi ħaġa li Għad mħiċtajab di fl-emmaren neħġda fl-ħamlaħġġa ġdijaj. Profajnija u, ovvijament, jistajkun bħal ċertu mediċini ġilli 40 sena għara jiskopru li zaruċi għaffariet li jattam l-leg volderi jistajkun xiftet jowis. Fid-dinja kollox jistajkun. Id-dieta l-irġiel inti memġdubju, dubju, jina il-medium tijak jen il-Facebook, jina il-mistax il-sena nal 2008, taw sin b'dejt fuq il-Facebook. U minn rriti fil profile ti għaj, biex b'rejt la' man minn, da' jiv. Embara il, il pazjenti moru tajib, nispera. T-t-t-hol Tith fil facebook ti għaj, s u mor fil profile ti għaj, u għamel search, u fittex vaccine, fittex letrit, u għem, jesan ċeklopidja ġietissa, jena għenem studenti tal-medicina.

Ma jina t-kif sa' għamed l-antibodis jekki t-baffi sajt ma jistaxku. Mela t-inxteret, il-vaccine inti t fil-muskolu, per mba t-il-ġisem. Ja, ja, U d-dina mar-innej vaccine għatma kienet s-saret s-sissa. U il-ġisem jibde għamed l-antibodis, pero jekki t-itħol mar il sanajt, e mar-innej messenger ribonucleic acid. Xieġi firri e mar messenger. Messenger. Xi għamel dan, da isu għandi għandek skript emmek, u fuq l-skript qed timxi. Dan jitħol fil-ġisem tiegħi u juhu over. Jitħol fiċ-ċellu li tiegħi u jagħtihom instructions. Jagħtihom istruzzjonijiet kif jaħdmu. Iġifieri jien niġi hijacked. Meta tieħu hemm RNA vaccine dak li jfisser. Għalhekk kien għat il-pregnant women ta' tilhomx. Għax ma nafux se jagħmlu lil baby li għadhom maffurmax jew qed jipprova forma.

kien jamillu ma s fl-endotelium tal-arterijisar tal-alb. U jina l-ewel ħagġanijat, kif b'dejt nismax, inti tibda tisma jik korrespondu, jitċempillek il-mamati jo, jo uħtu jo għommu, uħteve. Għatillum l-ewel ħaġa tamlu me meta tegħu l vaccines Tibqawx tamlu daw l-exercises għawijen, iġbis mux tibqaħti l-training, etc. Lek mux tajn. Għalli l ġisem għakir kupra l-ewel. Inti metta l-vaccine. Mux kullħat l-istess. imma jemmin jabdu l-nas. Jemmin jabdu telqa. Jemmin jikum meġu. Jemmin jitlalu l-deni. Mena Mena jinti jati ċans l-ġisem tijak. Mux tmur u tibqa jogging. jogging tajjeb. Jittam jogging tajjeb. Jemmin l mur for 10 days. ma Ovvjament, kif għedt inti, dejjem titgħallem u tisma' minn nies ta' triq. Xi ħaġa wkoll li jiena qisha impressjonat li ħabibti għaj li il-COVID speċjalment li il-bidu. Kienu nies li huma vera healthy li li l-ġim, jitrejnjaw, jiġru u kidditom ħafna iktar minn Il-COVID ma taqabditom minn nies oħra wkoll. Li ma jamlu xejn speċi ta' barra mela. Għandi kien il-maratona. Ema xie. Ma jiflax xieċala. Ma xieċ. Bil-marda. Bil-marda. Ema xtaħseb li dik t-istat kun tip għana normalment id-nisħelti narawum li bħala xaħġa tajba. U ovvijament jgħat tajba. Ema donnu fdal kaz ġi kollox. Bil-kolla. dik long COVID najduna. Iġviri tista t-effetwa long COVID. Jina rajt. Tinsi xil darba fġurnata irċevejt. 400 messaċ. Fġurnata wahda illi daw il-service provider t-jaj bat li messaċ, automatiku, għall-inti taf li rċevejt erba bitt messaċ, jina provajt nir-respondi għongħal, għongħi f'temti jirna xil. L-għarrat, bħda t-isma il-varjazzjonijiet. Kienem minn telaf il-sense of smell, il-xam, ma bax bil-lon covid. Issa għarax xi sena sena u nofse, et jirkub. Kienem minn kellu ġveri dik ma x kite min kellu fantosmia. Ina għat moħon smajt bija, fantosmia. Jo għat moħon trajt għan. Fantosmia ġiviri. Fantosmia ġiviri. Ixxom xaħġa, nimi ġedem. Ina nista nġi għandek, u xom irħat għajkel. Pero tkun għet s-sajjar. Pero nid tħol għandek, u għetin xom irħat għajkel, u minn t-iġet s-sajjar, jaxħaġa s-ramba. Fantosmia. Mela rajna din u kol. Ġivitant kienem variazzjonijiet. Għafna minnum kienu pal-fajbromajalġa.

كنت أتي على نفسه يتكلم وقت لقيت يمشي قلت له رحت قلت نتكلم كنا نطلع ديال الكيوسك كنا نشري الكيوسك قلت له بدنا نتكلم ما فلاش جي في ريدان ورا ورا الكوفيد ما فلاش يتكلم ويمشي صدق نورمالمينت يمشي لا لا كل حتى يصفت وضع شيء مود ديفيرنتي Essa, nabżu daqxiej fuq l-isptarijiet, għadha kemm inqata sentenza tista' storika naħseb fil pajis li sa qata xi kontra d-deċiżjoni li jkun ħal gvern u l-isptarijiet ingħataw lura l poplu Il-Partit Nazzjonalista tu bifer kien ilu jgħid li dan id-dil u ħażin għax l-istjor ma t qed jagħmlu xogħol li suppost kienu qed jagħmlu. X'taħseb fil-verità li ġara f'dan il-każ? ċlafajed donno keno għad-denovji għal-għolħat li fħal-għvern. Il-għvern għamela? Mux jiena il tajna? Il-Prem-ministru tada kizmin, għal-jiena kelli kabinet, kien il-konta formajkom il-kabinet? Le, maġek. Mela il-għvern għamela? Mela il-għvern responsabli? Għal-ek mux se si Ma Ma jistaxi appella kontra xaħġa li jun stabħati? Instabħati? Il-orti mux jiena, Frank Il-qorti għalet, dina kienet dil. Il-frodi. Għaliex għalet ek il-qorti? Kienu ċan miftemu, miftemin, mal-vajtas, għabel maħarġet il-call for applications. Kienu tiġa fermaw memorandum of understanding, għed minn ministri ġim u stessa. Jukin għalim għabbat. Għasib kem kem il-memorandum Memorandum of understanding, iġviri ġaftem, ftem miak, ftem mal-vitals. Abel maħarġet, għam iċxur sure għabel, maħarġet il-call for application. Ux kien eddi? Iġviri dika tiġa ta' il illegali, tiġa daħal il-frodi, l-gvern jifferma maċaħat, iġviri għaziltek, abel maħarġet. Abel toħalu ġatten, iġviri għaziltek. Iġviri għaddejt minn abel maħmort. Oh, Awej. Oh, Awej. Dib-sirita, Ta' pajis fl-Europa? Ta' pajis demokratiku? Illi ntidbih? U xa' għamel da' biħ il-kontenut? Il-kontenut tal-istarijiet? kollha. Ta' f'kem bihom? Ta' kemm u ta' minn palissa? il kilo? 3 kilo, eżan. Imma il-kontenut tal-istarijiet, tal-tlet istarijiet, kienu 1 euro. Biħ om 1 euro? Jiskur cool li darem tumuru li marbara minn Malta marri. Jiftahar li għet jamel xie solar panel ximkien jew se prova. Li u biljonari. Għatman vestam mi Il-Maltin bis. Il-Ministri Maltin. Muxek. Il-Ministri li kienu fethu kumpaniji offshore. Il-kumpanija li fetħet il il-kumpaniji offshore kalla tala. Tant kien skandlu gbir barra minn Malta. Maħna xej, għanna maġġara xej. Mux veru l-pajis korrot, il-gvern korrot, jid-dispeċini. Għax mux jena għamilta, mux jenta il-gvern għamilta. Pero mbata għum minn jargumenta il-pajis u l-gvern li u n nisalje Jien il-fat li għandek sessjoni kbira anka sal-lum il-ġurnata 2023. Tal-poplu li jiddeċiedi skonċi jedlu l partit f'kollox u mux xiemmenu. Di mux narawabis bis fuq il-korruzzjoni, pratikament fuq kollox, anka fuq l-abort, eżempju, għal kjem il-maġġoranza tal-Malti għadhom kontra l-abort. Jiena personali rajt nis li jessax jisur li l-lejber. La u ma laboristi, ma għandhom drittu. Fadri dal-fat li ħanib mentalita mux ta' t-tila d-dinja ta' naħsa pari, no? Ma edha timbide, edha timbide. Izzewx partidi kollom nijiz, izzewx partidi għbar. Illi jivutaw kif jajt il-parti. imma n-nis edha timbide, n-nis edha t-tallem. Jina il-poplu mux ġaħ. Anka l-ġaħan n-hobbu jintan. Lo, le, le, mux jek, b'da' sekk, Il-poplu mux ġaħan il-poplu t-tmejjel biħu darba, t-tmejjel biħ darba t-tmejjel darba biħu U jista jkunu kol n-sertajna naħseb situazzjoni politika li jena għatman niftakar bħala, għal-kem kienaw daw l-skandli kolla kolla t-istatej daw l-axħar zitta 6 specialment. Ma kienx jammu pozizjoni b li normalment dejjem ikun emmet tanbat il-gvern jibda jaffex ħafna għafak -ja l oddim. Il-problema tal-opposizjoni kienet li kienu għet jildu bejnietom. Din għabdiet minn zmin Gonzipien. Gonzipien għaliex, s-sar il-Gonzipien. Gonzipien, il-partijt nazjonalista kien għasal fi zmin, għet nitkellem 2007 illi li bidejt lef il-fiduċa tal-poplu. U għallura arġu, il-nis kienu għadhom javdaw il-gonzi li dun nifsu. Paħli ħarsu għallalih. Għalli ħak għamlu, għallu, mill-għamlu għonzi pien, kien għarġi bieħ fader Peter l-idea, fader Peter s-reġin għamlu. Imman bat għonzi bideħu laffarijiet kolla fideħ, kwasi, per eżempju, kien pre-ministru, uħa fideħ il-dakizmin kienet meħpa il Planning Authority. Kien għafna pru isxħax fuq il-Planning Authority. Uħada fidejhu. Imma ħana kienet, fizz mingonzi, tan stretta di fuq il-Planning Authority. Għanti għazempju fuqi. Jina għod għedna me kamra fil-ġnib bil-permes. Kina nġu kull-jum, kull-jum. biex jara uħri x il-bar. Darba x-fissabata bada xija l Għatlu ti għalfi. Tu mxie ta' u li tratti għagġeja. Fiz min għonzi Jina kontin fil-politika. il Illum jibnu 30 solar. Bla permess, un bat jaraw jirranġaw il-permess wara. Biex jomor da' xej l-għura fuq tal-isptarijiet. taħseb li jessal għvern għandu jiprofa jġbor il-fluss l-għura li jenataw li ovvjament jidher li dan ma sarx l-investiment li kien hemm wieħed li jsir. U daw tħallsu xorta. Ta' xogħol li ma. Dawn jiena kkalkulart. Bażikament tara l-kuntratt. il illi dawh bew il-kuntratt. laqqas li l-Parlament ma il kontrat Kemm għandna navukati għandna. Ġew ħarġu redacted kopja id-għula. Iġviri kopja tal-kontratt li naħħewla, għattegħu, għattegħu, ta' ma' nafx kemm il-pagġna. Għedin kif nistan iġudika? Inti għattegħu tal-pagġni kolla. Għalfi għattegħu. Mela, id tibda mill bidunet Għanna u malta għanna. Il-segretari fit ċivil per għandna għanna l-perm sekk tal-finanzi. Nikin Alfred Kamilleri, nikin minnem strettissimu jimxis. Habbe uħan kamen Anka mill-perm sekk tal-finanzi, biex u ma jistaxi kun jaf. Aċtuħ il-barra. Aċtuħ il-barra. Għot fi farruġa, li ju tabib, kim-ministru, li juħab t-tieħi personali, li juħab t-tieħi personali, li juħab t-tieħi personali, li juħab t-tieħi personali, li juħab t-tieħi personali. Għot fi farruġa, li juħab t-tieħi personali, li juħab t-tieħi personali, li juħab t-tieħi personali sistema ta O U fil feta dat keċċa fuq ċuċata, x-prova, jgħamen x-ħadja. Ridu jidahlu il-konra, no? Mela, essa appena voldi rikena u dal-eskandlu fuq l-isptarijiet, diġa donnu daw, et jiddiskutu biex l-isptarijiet jarġaw morru għanċi kumpanija privata. Inti temmelli l-isptarijiet għandhom jibqaw taħt il-gvern, jgħu laħan għaddu għom il-privatu għol. Ħaġifiet diġà għatċaq għax aqvoldi li u s'saħħat għadhoma xi ħada, rajt xi klip suħol fuq l-aħbarijiet jinabda ważaqsux il-ministri ħerġi u s-soltu kulħadd jibdaw iduru mal-lewża, ma rridu naraw l-interess tal-pazjent, bla bla bla. Daw diġà jaraw kważi li jridu jerġgħu jagħmlu f'tej jiem kif sar, ovvjament mhux ma' stiħol, ma' xi ħadd ieħor, management tal-isptaj. Forsi għandhom xi idea li jer ġew daħlu kommission u lanċat ieħor ma nafx. Ma nafx. Jina ma n-eskludix li s-sir public-private partnership li tkun bi serieta, li tkun bi serieta ċaħġa tkun serja. Ahna jkenna l-opportunita il-Royal College tal-Irlanda, Surgeons tal-Irlanda, ridu jiffu kollega ċaumalta. U għadni l-om le? Għadni l-om le konna? U xkiena tal Minja għana ma vajtis, il-reġun s fħiġini. nafu ġini. Muxek? Għana tħallasna kun għajt najdu. jom. Mil-bidu sa' jessa, jina kalkulajt 400 miljon. 400 miljon. Taf xieġi 4.000 euro kull familja f-Malta. Tajni jom il-vajtis. Vajtis, asmu, naturalment, ma' domx kolla u ma'. Ola, muxek? Issa, u koll, naħseb, rajtu menti u koll, xie filmati u ritratti. Li jien rajtu mxiju mejeglu, bis. E... Se, Ovjament, mux sejnt luk, sorry. Il-materday, em... Pratikament il-kantin. ġimim li li jem xie sabajn soħda. Kolla ġuġuġi, nis. Da, ovjament, għax mux il l-isptar. Aħna... U ma fatt l-lum realistiċi għal-kem kienu jajdu mux vera, pero meċċensiment li il popolazzjoni fl-ħarħiċċar s-snin ta' Malta splodit. fil 22% barra ni ektar u 17% maltijin inqas. E, e dan, dejjem skont il-ċensiment, voldri daw li jtfaw 18 ġo daw fil-ċensiment mux ħajnizzillak li għandu 8, jilak għandit li ta' jgħu erba. Voldri fil realtà realta' jgħafni gbar il popolazzjoni ta' Malta l-lum. Xtaħseb li jista' jsir għax fil-veta tobbu nerfiet ma jistax jagħmlu mirakli. Però qed ibgħat fl-aħħar mill-aħħar il-pazjent, speċjalment il-pazjent maldi, Għax mur. E ġol-isptar illum ġol-emerġenza tinduna li tara l-maġġoranza tal-pazjenti huma barranin. Issa ovvjament dawn qegħdin hawn iridu jagħmlu użu mill-isptar tifhimha. Mhux ħadħallihom imutu barra jew xi ħaġa, però taħseb li ma sarx planning anke fuq il-popolazzjoni. Għalda faċ li tajt ħanġi poċċin għal sena fissana kifet jgħamlu daw laħħara xar snin. U maħluqx infrastruttura tajba kem ta' toro, kem ta' dranaċ u għanka l-isptar. Padri xista jisir da, għem bżon sptar jħor. Jinek naħseb li għem bżon sptar jħor. Għallu għal-ġurnata. Li għettajtin veru. U jina esperienzajt. Jina kelli Emer emergenza jen yeah. emergenza U fl-istari su triaj, saħan iftemu, il-tomba li għanna tajbin. Le, yeah, zgo, so, mandiġ nurses tajbin. Imma, number one, they are overworked. Ma jistaw xilaħu. Ma jistaw xilaħu. <coughs> number two, l-istar sar Iġviri, u dimi kienem naħseb xie oċrin. Ehm, um, Troni, mill pazjenti nista kuleta. Cool Emmek sirja jajdu l-trajaj. Trajaj, jajan kelma il franċis li tfisser tazel, ta' of Traj, en ma tfisser. Ima jinti t-sorti jom tfisser. Ta' jitisma ta' emergenza. Jek ma nittratax in the next 10 minutes, jistaj muki. Dan, emergenza, imma jinn azgravi, gravi, u t-tilet jistaj jistenna. Tissa ta' mel ħafna triajiz. ووصيب اهنا لو اللي احنا في الستار لو انت اهنا امرجنسا واحدة في مالتا من انك داش مالتا تمين ضربة منهم جابوا يهد بالهليكوبتر كان يسمو مايكل بقيت فوق ال... ال... ما ġabu bħed helikopter, kien imkisser miski. Ġifjan kamin għawdex, il-lum jiftaħru l-san ibn stara għawdex, san 10 snin wara, 10 snin. Pallu. Mbidden l-infern. Għadda 10 snin, maċan. Memx ġabla bħora, għal għawdex. Ġifjan għawdex, n-sewħ. Għawdex għadu l il-vot, Dik il Ifa, Malta għaw bżon. Sbtarijiet, iktar. Għaw għaw bżon niktar public private partnerships. eva, jekk il-vern ma jlaħax. Il-vern mux maħu biex iġġilet fuq il-man nurses, fuq erba soldi, u ma id l-miljoni, u jinn iġġilet man nurses, ma tarax. Da ma jgħamix sens. Ma sens. U jinkwetak il kell fattan nurses u t-tobba. Jien għal-menu mill-nisma jena għaw numru sew minn ma għet jitil u barra Maltax malta xkifettajt il kondizjoniet. U l-pagi u ma baxi ikkompara ta' eżempju ma li kieku kellek tmur l-Ingilterra, l-Irlanda. U ma jemxu dak li stress li jgħet ikun hemm. Jiena li tmur ġo emerġenza u anke id-għummu 24 sija u iktar ġieli nies. Anka nersu t-tobba ta' demmu l ħam Naħseb jgħu daw il-pazjenti un badda kollu stress. U tobb t-tobba mek. Mizzar. Din <coughs> għalli <coughs> għalli għahna namlu emerġenza bil-fors. Għalli mnuxina zil Għaxħat ma jrid jagħmilha. stress issa daw tobba dedikati illi jitfgħu emerġenza bil-fors. Bil-fors. Kien hemm soluzzjonijiet oħrajn, no? Aħna kien agreement for St. Philips għal semmi kiena. lekkina. Konna sannatuħ li l-gvern bil soldi Ma għaxi għajt mill-jien kien ten Konna s-sanikruħ, il-gvern kien għamela bis-serjetà, għabba il price Waterhouse, mux jena għana għabbanna l-KPMG, biex jien negozzja għu ma jara u l-gvern dak iż-żmien, em deċiżjoni tal-kabinet. Imma dal-gvern ma kien sajħu il-ministru ma kienu użieħdu ma kien użieħdu pa papua, naftakal ġara, naftakal li kien bħala flus ma L-unika kondizjoni li għamilna minna li ma jkun il-legal commissions.

Ara kif ara kif ta commissions. Lis tesni involuti offre lil gvern kun kwasi sei firma. Prefabricated hospital 38 million. Id doppjuta ta dak li gonna etno frwana. Prefabricated to the supplier ta li U ma ndek jej. Ma ndek U ma jiswi 38 million. U ta jak parta gawan kan spiza ta darba. Ovjament. Aħna agreement Ma' fermawx, pero kienem agreement. Iġvill KPMG u l-Price Waterhouse, il-għven għabat il-Price Waterhouse, użin Philips għabat il-KPMG. Niftimna fuq l star. u għan kasallu ma' du' evejlibel, imma no commissions. Iġvillet najda minissa, no commi commissions, mux il commissions, jiva, iġvillet kunem maġent, il-li. Ah, mux e Emma no illegal commissions. commissions. Għadimanda, iġmagħben. Biex nkomplu daqxie u l-isptar prezenti. Peres, emmo ovvjament overcrowding u il-problemi kollha li jatjenħol u mal overcrowding jiena saf tijt il ilu għajan Rari kontis l-issir xuxata. xata spar l-isptar malti fil-sens jowlu forsi pazjent ħare xar minn li kien. Pero l-lum jisnet naraw ftit jina nkan etkellem ma jisa zempju minn daħal biex għamlu l-operation tal-ġebla u l l-u ximkien u ħarġħazin. Issa u xikas u kol ta' xie tifel jow tifla li għataw l lan kun għet jajdu sa' għaja jow jida li sa' ta' kiku kienem da. Da taħseb li ġej mill-tipo l-overcrowding li jem, jow li għanket nġibu ċertu nersi su tobba li jistaj kun li mux kwalifikati bizzet u diġġit ġiet t-deru kol titilu. Li daw kienu mħajlin u kol xi dentisti u fil-fat protestaw. Li daw għazbis nafu u mux kwalifikati vera jew li għax mil-pajizi li ġajjien nafu li faċ ħafna tifforġja il-ċertifikati u ek. Taħseb li biex nifranka u l-flus fejn hemm bżonn voldiri. Qed nagħmlu dad-deni kollu fl ħar mill-aħħar il-pazjent. Għax donna rridu nifranka u aħna minn fuq il-ħaddiema. Manħazux il-ħaddim tajjeb l-ħaddim li kunu tajbin fl-ħarmen, l ħalli l-ħaddim tajjeb, rrit jitħallas tajjeb. It's li fer, biex nġibu għankissa fissaħħaċi playbill. Palma ġibni jom fil-lukandi u pratikament kullum kien. Mandi ġug, mandi ġug. Min tobba senior, tobba ta' ċerta kwalità, taċħar aħna Malta, għandna taċħar tajbin tant taċħar taċħar kien ir rail free. It-top person f-ċertajirja ret-Malti. Despot. Manchester. Top person. Malti. bono. Il-meo-klinik għanna x-sixtin tabib il-meo-klinik. Kruksa. As-għanna għavaj. Għaj. Ma'jina għajat communication Edinburgh. Malti. Iġvija għanna għanna tobba bizzejiet. Laqas id għom għom Malta. Las nistidnum Londra. En fejta sa. Ġiviri visiting consultant taħna minn Londra. Mela daw ħadu għomna xta' uffrew l il-kondizjonijiet. Li xraħilom. U t-lifni għom għal-Malta. ċi minn daqet iġu vi visiting, ċi minn daqet. T-lifna għafna nurses. Għadna nitilfu nurses sal-lum. Għadna nitilfu nurses sal-lum. Kollox politika id dispieċini metta d-daħal il-politika f'kollox, jekk minti xmana kontra tana. Min għallek. Jina l-ġita Malta, jina l-pazienti l-favoriti ti għaj. Emma mux il-blu, jow l-ahmar. Jow il-pazienti, jow minti x-pazient. Jow il-malti, jow minti x-malti. il kwalità ta' nurses minn liġbu minn barra, għajar ma' najċej. waħda l laqastaf t-kej il-juronometer u jien kif. għal ħres nitkellem, u najt. Għanna ġabuna terd world. Ġabuna ter world. U ma saru malti miljoners, u nafx najt. Malti miljoners. U meta jiddiju, jiprofaw jisibu ġob barra minn Malta. Maġek. Settisma ma minna uftitiħor, tit ġematħona. Le, u fil-fat, jiena nisma ħafna u kol malti Specialment anzjani li ma jkunu xiefu jitkelmu bl-Inglis, da' t-nġibu nurses, la' għazja jitkelmu jikomu. Yet L-anzjani għal tal ma joddux. All right? Murara, sa' saqsi, sa' si, parliamentary question. Kem kienem miktub DNR fuq il-case notes tal-pazjenti? Jina ġejta ma diġ karti mi għaj pal taf. Ma diġin kunnaf xinu ma si mistoqsijiet najdom not. DNR xidifiri, do not resuscitate.

di bisserita. Ma jistħux. Issa se di, tamillu di jennar. Jina ma naqta qalbi fuq il-pacient. Il-ħajja darba tlifa Mela ma dik tibx di jennar. Jek kitkum muġuħu kasi u dik ħagħuħra mbaħt. Jek kinti tkun wasal fl-axħar li għambat. Le, Amma. Amma mux fuq l ta' għammal ta' għam ġdijt issa, di jennar. Neħinsu min l-anzjani. Tajjeb u għol. Mela, naqbżu jessa fuq il-politika. Tinku dak l-atmosfera prezenti politika fil-pajis. Tipo, għaw ħafna li sandom apatija siħa. Ovvijament, ta' xeddej u mill-affariet li jatiġru. U l issues tal-korruzzjoni u l-oppozizjoni kifini. ċtaħseb fuqa? fuq? li t-inkwetani, t ħafna. Jina nemmen il f demokrazija Ikkunem min ikunem fil-gvern, veri? Mux xan minn lejber, jow. Seta kene min nazjonalisti fil-gvern. Għandu ikunem opposizjoni b'saxħita, opposizjoni serja. Għaxti ja, id-demokrazija, ni kollok checks and balances. Dina nistan iċċekjak u nibbilanċjak. Jow inti ti iċċekja li u t-ibbilanċjani. Mux kollox li tritint, issa zilna li standards commissioner. Fajn. Imma għazlu l-kveħ. Inti dakħen li kun produzija fuq e kif tazlu int. Jazlu l-żewx taħad. Għamil liġi biex jista jik kontrolla. Għamil li li l-ek, għamil li li. Għin, kinkun najdun. Għid dispieċini mus-sannu Biex għamu għalla ġadaq fuq l-xjuta l-mediċina. Maħal-e u tal-azja taqbel inti.

Ġifiri li tiġi diskussa, bmod imma mux partiġjan, mux bil-politika, b'mot li ta'mel sens. B'mot li ta'mel sens. Ġifiri, kinaw, għana id mirakli, kinaw iħed, kina idu uxi snin f'koma. Ġiġi ma' id kupra, barra minn malta. Mux għana jesu muxu imma l-kupra. Iġvi, għahna xnamu namlu il-ċumaker imurun t-tuħli euthanasian, t-tuħ injection, u notlu. Jina ma nabiex. Li t-iġi diskussa jina Li La frit jitu diskuss, jina nabiex. Imma mux di, u mux blaġla. Naraw, xiet jamel sens. Għax ma nalija, rajtu kol il-Kanada, specialment daw il-pajiz li jajdu li ma tant liberali u avvanzati u għek li. Anka, f'każi li bnidem depression li jente fħajtek normali li xidar baħat għaddim minn daqxie jizmin ħazin. Flok għaddin najnu għom minn nis. Iżgħat għaddin l-us ma u jgħom. U s l suicides Malta. Ma n Ma post. Ta' refugju. depressed u attenzjoni mentali. al ftitin al ma nix pos tista titħol bil-kwiet. Aħna, oh, no. kalla il manikomi ta', da sekk. Miktub għalik. l no. stigma kolla. Laqqa sanna sbtar. Ma nix tar ta' isolation. Mela jkun l-infections. U ma nix. Ma fejn zomu Ma nix għu għu st Philips, għax għu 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 kien jizomu l-kazij. Kien nkaw il-rabat, il-konot. Għanna kien nasparijiet kessir sirnijo. Kessir sirnijo. Għanna moħna biex nibnu. dak l importanti. Mala, l-għura l-politika. Testatej, daw l-ħara xar snin. Il-partit laburista ma il l-gvern fidu. Għal-kem kien għaw ħafna ħafna skandli. Pero baħir baħda testatejt bejħan 30 u 40.000 kull darba l-elezzjoni. Kif għet jieġri per oda? Aġ inti bħal, jt inta għamma għafna niskull ħatti gerger, per oċin għassi u no. Donnu dak il-gepp emma kħeddik. Tu bifir għet ikun għem dawk 120000 fil-lum li mu mix jivvotaw, voldri fil-verita għet inaqsu dejja mizzawx partiti. Voldri għet jistannaw partiti. għor, n-niesat xa ti stanna u nazjonalisti jirġaw jinaqdu biex ovvjament ikunu oppożizzjoni serja qabel jista' jogħġaw f'dawhom. L-istatistika id dawara u għedi mux intita, imma għedi jistaj d kif Il-verità jie, illi l-għvern prezenti, 46% għandu tal-fotanti kolla. Iġi verità u għedi għajdu l da kollu li għamilt maħna, mandekx 46% dika number one number two Emnis li dizilluzi x-disajn elf Bizzew x 24% l-ħar survey, 24% iġbiesu jedmin kol, erba. Alum, ma jafdaw l-ħad, ma jafdaw l ħar Laqqas l-l-min bat l mit il-ċekkijiet ta' u għuħi, t għuħi, għuħi, t u ma tinniex Meta jint ftaħti kumpaniji barra minn Malta, meta jint ettiħu 50.000 kuljum u ta' ma sħabek. Mux ta' bxej l-poezija ta' Henli, Invictus, għalluna. Mela, jider u li donnu del tal-isptarijiet, jisaq għal-menu ħana jidu nis U fl-ħar mill-ħar barra dak li jott aġda. Inti kollu volut fil-politika, kritika dejjem ukoll hemm fuq ġewwa, però qisu dejjem jirbaħ minn kapaċi ta' ġewwa jżommu ġewwa u barra juri at least lill-partit maqut. Donnu li din ix-xi tal il-Partit Nazzjonalista qisa qdiet u reġgħet qed l-lejdrin delija li qisu reġa' qiegħed ma' tmexxija, mhux ikun kritika fuq u anka dawk li salbuh. boħ issa qabżu għalih, fiex jisma' għalu dak kellu raġun ħamel xi ħaġa tajba fl-interess nazzjonali, jista' jkun da bidu ġdid għall-Partit Nazzjonalista biex forsi jerġa' jkun alternattiva għal dak l fl-aħħar mill Il-politika tit tgħaddem il-passat, meta fejn kien reba u sar tal-partit, l-ewwel ħaġa li jagħmel. Kien qatil nies li ma kinux votaw lilu. Iġvien nis li kienu votaw lil Gwido, Innis li kienu votaw il-ċensu da' bone, u xame. Nil-gwid għamlu biġi għab, mal-lewe. U l-ċensu daħlu foreign affairs. U għat il-partijt. U ċkari karig importanti għessimi. Għalli. Dina jistaw jgħamlu għal-partijt naċjonalista. E fuq di l-kwistjoni ta' l-isparijiet, l-isparijiet il-orti d-deċidiet. Illi dikkenem frodi kbira. Di missa taqqat, mux ta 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 li l-Partit Nazjonalista biss, missa taqqat il-Maltin. Ta' njom, tlet starijiet ta'na, u għana qed imbatu, mlu xej fjom, li fgawdew mil commissions u mill fluss li ta' yom, Mamlu ma' xej, għax għamlu tojlit. Di b'serjeta, di b'serjeta. Issa l Standards Commissioner għandu obbligu. Illi jikxef ġdahlu tal-Fluss. Is-sandu l-power kolla? Għandu l-power kolla? L-ewel ħagġa li rrit jamel, jippublika l-assi taħħum kolla. Min kolna l-mitzi, sal-iċken viħed. Nafli jissa sabillalla. Imma xorta t-turina. Muxek. Mux flus. Il-meritokratija. Nis-samawħafna uħafna di, jenna nis-maħam għammeta għonżajt. Dejjem kull-għven laħajkun għam jgħajt l mal-meritokratija jider bitċal l-partit Laburista, forsi fl ewwel zentajt li jitam da xie u daċxej tkun Laburista ma l-minu tkun kualifikat. Issa, wasanna f-situazzjoni fejt narawa f departimenti t statijt kolla, iridu <coughs> bis jessers, voldri u l-importanti li tkun mux tal-partit bis, parti mill klikka tal-partit. U għafjament t-tna raħafna f-fariet sejrin l-għura. sens <coughs> ma stajna nikritika u eżempju li jimborġ, u minn kritika, forsi għamel tajjeb. Pero jien nemmen l-lum vol daw l-axar sentej. Edin ħafnar il toruq u traffiku minn ta' kienem jien borġ emesċi. li jista li su l-partit laburista ġralu kif kien ġralu gonzi pijan lej l U jisu għat jidu għura n-nisti għaw L-speċi jifdallu daw kelftit li ju jahseb li daw ma tajbin li fadallu u ma bis jistaw għawdu laqas il-laboristi kolla mu ma jgawdu fil-verita. Għet id-duru għal, ovvijament, il-kualita nizla f'kollox tal-pajis. Għanajlek, um, għaw għafna laboristi. Ni u manis ġenwini. Jek te permettini minn ofti diħor, jelaq sentej l <coughs> minn t-ħabib ti Grima, fi 29th of March. Jinkin, ħabib tijajk biħ, kellaburist. Il-nafu xie 40 sena, għatma ġiledna. Tiem jisid dinni biexin, Nikolandu, Nartasib, fil-farm, kellu. Iġvi għaw nis, ġenwini. U malta tiddependi fuq fuq daw kinnis ġenwini. Mux fuq l-opportunisti, mux fuq daw kinnis l-etjim palawa biss. għawnijiet ġenwini. U daw kien nis ġenwini għat ġibuna l-ura fil-mixja ta'jba. Għaxet naraw kol issan sanka fil-fat il-ġemma li għaddit kelli s-sint tal gżira Mistiden għawnek, dan u għad laborist ma xiejt li u soċjalist, u għalġar u t li l-partit laborista ma dux ta' soċjalisti. U sarbist tal-opportunisti. U qed di għamlu l kbira da biex fl-ħar mill ħaret jiprofa ġnien li jilu għemmek xie 120 sena. Iħalli għemmek flok petrol station. Għal pero għal il-partijt. B'saħten fil-ruħ, dispieċi għet Tobi fjer. Alex għagħu s-saliba u koll għabel ma s-sintku li jgħet għemmi pi fil-Europa u naħseb xaġa tajba li kollu mal-men u ftit backing minn ftit nis. Taħseb pero s-sali jisom donnu għanka il-laboristijati bdaw u l labor anka ġejsim mikallef u għol stess sa jumejt li tilu. Ġisimi, kanef, għalbess u l-barra. Eħe, għalbess peċ da għalma jistaxi koll għal-parti tibqa għaxħanet il-fu da kollu li speċi bnejna tu l-snin. Taħseb li l-lejber għabatu koll pero triq tal-nizla. Għaxin niftakar fizmin ġozef Muskat, il-servajs kienu juru u anka l-elezzjoni. 56%, voldin ma tanżil 46, 10%. Il-problema l-nazjonalist t-baqaw jitilfu miaw dejjem jow l-istess jow ftit iktar. U taħseb li l-Labor u kol għandu trabilti għaw l-lum il-ġurnata? Joseph Muscat kien kellu vantagġi kbar. Kien bl-Inglis idu a breath of fresher, arja friska. Gonzi kien, well, mux għanajt il-rizultati tal-elezzjoni jitkelmu għajdu. Gonzi t-lef 30.000, t-lef 30.000 minn distiju. Iġviri ġkonzi kellu maġoranza zaħira, ġuwirita. U telefom? U telefon. Memxie fej sonot najtina. Innis d-deċidew. U rrit jara u u l-partit. Kien sar studju għalix it telfa U t-tallem, t-tallem minna, mux biex kun taf għalix. Ġosef Muskat, wara li għamen, ġibir Joseph muskat, tinsewx. Illi dan il-Rizenja 2019, għandi sej il-Rizenja, mbati il-Rizenja f-titwara fi għannar ta' 2020 kienet saret. Ġibir, zmin għasir. Zmin għasir. Dakin rebaħ, tinsewx. Mazgur, rekord ta' voti. Uftit snin qabel, ftit snin qabel, kien reba tal-iktar politiku li għamel avvanzi gbar fl-Europa. Ta' kien president tal-Europa. U kien għetjajt il-Kiriza me jisma mus għabli l ta' tħaddi t-il-għu. K'għetjajt il-na' jiddet U kellu riżenja b'dak il-mod. U tafu fuq xiex il-reżenja, oċek. aħjar taħs buftit, u tkun tafu fuq xiex il-reżenja. Aċħat maġiet il-publikata, zaħ. Ġifir, kienem ħafna nies li kienu ħanidu l-om switchers, kienu nazjonalisti, imma d-deċi deħu li kienem zombidla. U li għallaħars maħi konċam daħken njess u għalli. Jibdlu għaxke u għalli. fuq il-Facebook, issa, il Nis prominenti. Nittispieċijom. Għallu l-tħaq d Ma mux bi biz taħħa. Taħħa bil-poplu kollu. Kinem ħafna nis li kellom fiduċa. Fi. U dik li t-lifna ħna, Li tlifna lifna il-fiduċa fil-politici għana. I fa' n-naċjonalisti għandhom obbligu, Għandhom obbligu Il-li jnadu. Jisibu metodu. Jinalu, x'imkien issa ġej iż-żmien fejn tista' tagħmel ta' mex itletjiem ġewwa, tiddiskuti titraxxa l-affarijiet li għandek bżonn, ta' xemm qed iweġġak, xejn kif tista' tirranġa' l li' li fil-passat biex tal-pajjiż jimxil għoddim, tal-pajjiż għandu bżonn, għandu bżon, oppożizzjoni serja imma li tkun open li spira fiduċja. Lil poplu Malti ngħidu l-wisma, il-passat sar nafu kemm s żbalji, imma ħan nipprovaw nirranġaw. Semmej tajjeb inti wkoll fil-Partit Nazzjonalista x jien ukoll din ħafna. Il-Partit Nazzjonalista eżempju daħħalna fl-Ewropa. Issa tista' taqbel ma dik opinjoni ta' kulħadd. Però għafat naħseb jiena almenu li l-Ewropa imbidlet ħafna ħafna minn meta tħallna sallum. Fostom li jiena persona jgħetna raħħet tindaħal fl-istati membri, voldri kważi kważi jgħidu jindħalw fuq abort, xtiqol, xtilbes, foreign policy, li kollu karmata l-qoddim, u li jgħak ma taqbiex maħħom il-liberalizmu eżagerat, mux liberalizmu, libertinaċ, jgħidu l-speċi li ma tistax iżżom l-identità tiegħek għax inkella jagħmlu ek sanzjonijiet. Vodil il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Issa taħseb li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun l-alternattiva wkoll għall-Gvern Laburista u nkal dawk in-nies hawn li il-votajt Illum kieku naħseb issir referendum illum bl-affarijiet li qed nara fl-Ewropa jsiru nivvota le. Taħseb li għandu jibda jkun hemm kritika wkoll mill-Partit Nazzjonalista. Mux donno ba' jettxella bera bistax daħanna fl-Europa. però ma' dux jett kritika ċertu deċizjoniet li jettħu l-Europa. Ma' naħseb huwa għu xaħġa li jekku muxħa t-ġijed rest, ħajkuna miktar pajjiżi bħal-Ingilterra li spiċaw juħoġu. Għaxħat jendahlu fil-femmati wisq. U di t-għid t t bl-Ernline nazjonali x t l-affarri toħra jgħal-UNEM. Fostom eżempju l semmejna il-kontrat li sar fuq il-Vital Suek. L-istess ġara fil-kontrat ma ta' nxtraw il-vaccines tal-Pfizer, ektar aħda kollu lines suet. Għad il-trasparenza mbad ħadajt li jenna. il-ħazin ta' għana jendajem o li juħazin. Emma, ma tistax li jtajt li jtnamel ħazin u jtta' għamel bħali, jow għar minni. Bada naħseb li jemżon tibdila daċħajn u fil-mentalita. Memx dubju għaxin kalli nispiċaw ingilterra jispiċa jgħarġa għun jem referendum un nisivet għu biex ħoġu minn l-Europa. Jek l-Europa miex għettarada, għallura di għal-sortsight. Għarissam l-Ingilterra mbidlu. Jek tara l bira l laqat li kene Makron ma' Preministru Inglis, jinkollu inkollu f'u d-dar xurxin, jitanu jihdu bidej xurxin, l-Ingwizi uffra li. George 9 biljon euro biex ħenu kontra il -seem min sterling, eh? yeah, l isim minn Franza l-Ingilterra tada kummerċ illegali. ħalsu 8.000 sterling biex jħadħalsu minn għan. Ġifiri, jħadħalsu jħadħalsu il jħadħalsu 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 Għaw Malta, saraw korruzzjoni. Tinten. Tmiss ma fej tmiss, tmiss ma l-ħajta s-sejja. Fuċa, Tmiss ma l-licenzi, te un imbottatura, te imbottatura. ċapu fuq il-Facebook. Wieħed għandu erbat, ma nafxis, dartiju l-asħmara, naħsa ma jtuħu l-licenzja biex jizu. Ma Dakellu erbat tipi l et jurijom fuq il-Facebook jistaj so trakkijiet, għasirman jistaj so trakkijiet, ta' jistaj so trakkijiet, jistaj so ek, għand kellu xerba tipi ta' licenzji, kif ġabu da' kif ġabu, ta' nna' publik, ta' et jifta' iġvi, għanna' nna' dbabis, <laughs> f'kollox, l-isptarijiet, kienet wadda l-inkiex fett, diħa u prosit, meġrindarija, meġbjubju, l-Partiet Nazjonessa, daħalmju, l-lejla ħarra fiex ħarra Ma dik id-dinja. U forsi ta' jepu kol nejdu fuq il- jina li jaxorta jieġi slave labor, għet ħafna minn third world countries. Fostom l-Indija, Nepal, u ta' għet iħalsu bej 4 euro biex jieġu ġo pajizna. Ma taħsibx li dan u on Fuq għom specialment. Ija rekit. Ija rekit voldri pratikament skjavitu moderna. Rekit. Memx dubju memx dubju li Issa, biex nalqu il-program tagħna, l-aħħar domanda, tixtieq forsi tgħaddi xi messaġġ il-poplu biex jara Malta timx il-qudiem u n-nies jiftħu daqsxejn iktar moħħhom u jibdew ikunu kritiċi tal-partit. Tagħhom fl-aħħar min-nisa fl-aħħar mill-aħħar anke kuma jibdew jaraw news jiċċekkjaw huma u x'vera jew li għax ovvjament bħalma' korruzzjoni f'kollox hawn il-korruzzjoni anke fil-medja f'ħafna minnha li inti bata eżempju jgħat sponsored mill reklami tal-gvern. Fuq xi ħaġa biex il-gazzetta tiegħek tibqa' dejja. I ovvja li ma tistax tikkritika l-gvern b'ċertu mod li forsi jista' jkritika minn mhux. Ovvjament parti mis-sistema. X'massa x'tixtieq tgħaddi forsi l-poplu lejn l-aħħar intervent tiegħek. Il-poplu jagħmel kuraġġ. Jiena bħalma taf il-medium tiegħi u facebook

Jekk inti tajt xi ħaġa tajt awil ħofor fit-triq, awil ħofor biex ġejt Anka anka biex nitlar rabat, għal kullum kien, raġem accident, fejn kien hemm accident u kien miċħat, raġem accident, min inti ma' mil xejn. Ma' mil xejn mela, mitinna xi ħadd fit-triq, infetti, raġa kien hemm accident ieħor. Titla saqajja, raġgħu qalawa. Qabel ma titħol lejn il-Main Street tarabat, raġgħu qalawa. Kullum kien maqluħ. It-treta s-ġivi għalawa. It-treta fiħa. Ila sena. Jnfawil flus fil-butu ma jamluħiex. Allora jiena waqftem. Aċkene u għed min daw tal-moturi. Tarritu karotza kien. Kizer il u l-adma gbir. Ma kienem xie għajnuna. Ma U bat-taħħa ġed l-ambulanza. Jiena rajta bajni. Kienem xie tli tri accidents. Maġġuri. F-sena titri li konti mur bil-bajsi il-fuqa jina. Titlan mill-liħa, maqluħa. Ta' kullum kien, ġiz problema kullum kien. Pero kif għattajt inti n-nis, jibżaw? Imman uh... bat mur l-ahmar, emm er il-babazuz li għamil dom toroq bit-tarmak, <laughs> bil-sleeping police, minn murara, bil-kameras, imma jitlaħat. U fil-Main Street, ta' San Paul? Le, mek hofu li għamil bil Il-nis ridi għamlu kuraċ. Il-nis ridi għamlu kuraċ. Jakkum, jakkum. Ma tax għalbek li t-tikteb, ta' tax għalbek li s-semmal leħnek. Le, fil-fatek t-għod dejjem b-s-silenzju. Jina d-dizaparta t-għafna fil-polizija. Il-polizija. Jien, xaxar s-nilu. Kontajtom informazzjoni jessur għafaj għafa. Jaffa. Għaxina me l da għu kif t-għadda għvern, ma jistaxib taħħalu. Għanna jindab responsabilita. Dija, situazzjoni tal-biza, pero kif għattajt, inti għak il-nis mux għajt kelmu, għeddi għant għajt kunu kompleċi. Għax inti ma t-istax tal-għaffajt għizjen għajsiru, u għad bati inti u għanku li għedek l-għoddim. Għax ovvijament iktar għad kun problema. E, Nerringrazzjak ħafna ħafna tal-li għacċattajt l-istadina tagħna, kellna diskussjoni interessanti ħafna fuq temi vari. Nispera l-qoddim ma t-konna ċans nerġaw n n-diskutu forsi xie affarijiet uħra u temi li jkunu ġraw fil-ġemat li ġejjin. Grazie ħafna. Neringrazzi għat-telespettaturi tal-li kienu manna l-lejla u nil-għakom il-ġemat u kol għal-programmi ħor. Grazie ħafna.